Sharpshoot Media, kumpanija b'20 sena esperjenza fit-televiżjoni lokali bħalissa għaddejja bl-aħħar tħejjiet tagħha biex dalwaqt niedi l-aħħar ħolqien tagħha Perlina TV li qiegħed ġdida bi programmi divertenti u esklusivi bil-Malti għall-istess pjattaforma diġitali. L-app diġitali se toffri l-tfal Maltin u għawċin post sigur fejn jistgħu jieħdu gost isegwu waqt li jitalmu. Il-materjal audiovisiv se jkun adattat għal tfal li għandhom sa 7 snin. Bil-pjattaforma se tkun simili għal pjattaformi diġitali diġà popolari fuq it-televiżjoni. Kontenut ġdid li se jkun qed jiżdied minn xahar għal ieħor jinkludi produzzjonijiet bil-pupazzi, sensiliet animati oriġinali flimkien ma' diversi karattri li se jkunu qed iduru madwar Malta u għawdex biex ilaqgħu l-itfal mal-istorja u l-kultura nazzjonali. Waqt li kienu qed jinġebdu xeni minn wieħed mill-programmi msejjaħ Frattarija, iltqajna mal-protagonisti li qed jaħdmu biex ikun jista' jittella b'suċċess dan il-proġett. Nicolas Grima mill-istudio Rapture tkellem magħna dwar il-kunċett modern li qed jużaw billi jużaw it-teknoloġija moderna bl-aħjar mod, viżwali mdawwar ma' set fiżiku li anke juża t-teknoloġija ta' 3D. Dinja 3D li qiegħda inġemellaġġ ma' kamera sta vera u kamera virtuali. Allura kif qed naraw il-television il-kbir ta' warajna biex niftehmu qed jipproġetta dinja virtuali li tiċċaqlaq mad-dinja reali. Id-diriġenti tal-kumpanija Justin Farrugia u Stephen Dalli qalu li l-app Perlina TV se tkun imżewqa b'dawn il-programmi oriġinali fuq kitba ta' Audrey Brinkat Dalli, awtriċi rinomata għal diversi sensijiet televiżivi bis-sem ta' artisti Maltin u professjonisti ta' livell għoli ħafna. Frattarija hija parti minn sensiela fost ħafna li se nkunu qegħdin naraw f'Perlina TV. U l-għan tiegħu huwa li fil-waqt li t-tfal ikunu qed jieħdu gost jaraw produzzjonijiet ta' kwalità, ikunu qegħdin ukoll jitalmu il-Malti korrett. Xi ħaġa sabiħa li għandu Frattarija hija li nkunu qegħdin nittappjaw ma' diversi affarijiet bħal valuri, affarijiet ta' etika biex it-tfal ikunu mlaqqajna kemm dawn l-affarijiet. Sharpshoot Media sa tkun qed tuża l-esperjenza u l-kreattività biex kull tifel u tifla jkollhom l-opportunità li jtalmu l-Malti permezz ta' programmi audiovisivi tant li l-qudiem se jsiru xi proġetti mirati għal tfal b'abilitajiet differenti wkoll. Perlina TV tkun pjattaforma diġitali għat-tfal, kontenut kollu bil-Malti, fosthom fiha Frattarija li hija puppet show, ħajkonna sensiliet animati, ħajkonna mużika, ħajkonna ħafna programmi divertenti għat-tfal biex kif qal Justin ikun jistgħu jisimgħu il-Malti u jitalmu l-Malti bħal aħna fi żmien tagħna konna tallimna t-Taljan billi nisimgħu it-Taljan.